L-iskoperta tiegħu bħala awtur għamilniha forsi fil-ħin liberu tagħna. Il-poeżija bħala konverżjoni lingwistika. Il-konverżjoni lingwistika ta' Dunkarm fl-1912 ġellu jagħti importanza akbar lil motivi li huma direttament romantiċi, kif ukoll jibda jsaffi x-xogħol tiegħu mill-formaliżmu klassiku. Barra minn dan, f'dik il-ħabta tal-poeta beda jitlef qajl l-ekwilibrju ġewwieni li trabba fih matul l-ewwel fażi kreattiva tiegħu nieqsa għal kollox minn dilemmi personali u mbeda sa dakinhar minn impenn komunitarju dirett. Id-dialettika bejn klassiċiżmu u romantiċiżmu bdiet tinħal tassew b'risq kuxjenza soċjali ġdida u ta' bilħaq imġarba. Fi ħsiebu il-preżenza tat-Taljan f'Malta sokta tidher bħala tradizzjoni għarfa, imbeda biħtieġa mill-esperjenza demokratika, waqt li l-Malti bħala l-ilsien tal-kotra beda jieħu l-funzjoni ta' strument siewi li joffrilu żewġ sfidi. Dik li jieħu sehem fil-maturazzjoni sħiħa tal-letteratura lokali biex iġela tgħaddi aħjar mill-livell strettament popolari għal livell artistiku u dik li jħaddimha skont ideal ekstra letterarju jiġifieri patriottiku. Il-modija li Dunkarm kellu jterraq fiha, mela, kienet ta' żewġ xejriet, il-ħolqien ta' poeżija mnebħa mill-poplu u l-bini ta' poeżija li jxirqilha tissejjaħ letterarja fis-sens propju tal-kelma. Id-dialettika herderjana bejn il-poeżija tan-natura u l-poeżija tal-arti tinħalla lek bl-istess mod li nħallet minn bosta poeti Taljani, jiġifieri bis-saħħa tal-produzzjoni ta' poeżija popolari riflessa. Dan ma jfissirx li Dunkarm, letteratu professur tat-Taljan, seta' jiddistingwi bil-ħeffa bejn fejn tibda u tispiċċa l-waħda u l-oħra. Biżżejjed wieħed jgħid madankollu li hu kien lest li jagħti l-għarfien awtentiku tiegħu lill-poeżija inkolta, kif sejħula ħassiba Taljani miktuba minn awturi Maltin ta' qabel ta' siwi kreattiv xkejken li hu qies ix-xogħol tagħhom bħala l-inkunabuli qaddisa tal-letteratura ġdida bil-vernakular. Mhux biss jaraf bil-miftuħ l-awtentiċità tal-versi popolari ta' Gian Anton Vassallo, Richard Taylor, Annibale Preka, Ludovic Missottommasi u Eduardo Kakija, iżda jilqa' fil-prinċipju il-kunċett tal-poeżija popolari u jara fil-metru tal-ottonarju dak li jikkaratterizza bosta poeżiji mhux kolti tal-Italja u ta' Malta, il-vers li żjed spontanju u mużikali. L-ottonarju hu, fil-fatt, il-metru li Dunkarm jinqeda bih sikwit għal ħafna poeżiji tal-ema varja. Oliver Frigieri l-akkademiku huwa il-kritiku letterarju. Kull min studja taħtu studja il-kritika letterarja. L-iskoperta tiegħu bħala awtur għamilniha forsi fil-ħin liberu tagħna u anke l-impenn tiegħu fil-politika, fl-analiżi ta' dak li kien qed jiġri. Meta taqra x-xogħlijiet ta' Oliver, tinnota kemm kien dixxiplinat, kemm kellu għarfien kulturali u storiku u jipprova joffri il-kuntest propju għal dak li jkun se jitkellem dwaru. Meta jitkellem fuq Dunkarm, jagħti l-isfond tar-romantiċiżmu x'kien ifisser, l-influwenza ta' Dunkarm minn fejn kienet ġejja u jipprova juri kif il-prodott illi qed jagħtina Dunkarm huwa riżultat tal-qari li hu kien għamel fil-qasam letterarju Taljan. Anki fil-kritika letterarja ta' Oliver naraw l-interess tiegħu fil-politika, pereżempju meta jagħmel il-kritika fuq Dunkarm jitkellem ħafna fuq id-demokratizzazzjoni tal-poeżija, kif l-apprezzament ta' Dunkarm lejn il-kultura popolari huwa xi ħaġa essenzjalment politika. U allura tibda tara dan iż-żwieġ f'Oliver bejn il-kritika letterarja u l-impenn demokratiku politiku.